Il-kappella komunitarja fiħdan il-binja tal-kappella ta' San Filippo fl-Isla reġgħet ħadet ir-ruħ. Dan grazzi għal-restawr minn grupp ta' studenti tal-MCAS mill-kors f'diploma avvanzat, Masonry Heritage Skills. Din hi kappella żgħira li tintuża mill-komunità Salesjana għat-talb tagħhom ta' kuljum. Alex Karwana, lettur f'dan il-kors, spjeganna li sabu diversi sfidi. Meta ġejna u sibna li s-saqaf kien diħal il-ma minn barra, id-defun kien inqala, għallom minna ħannasib li s-saqaf nirranġaħ minn barra, għalli nevitawlu li jidħol iżjed ilma. Barra minn hekk sabu l-gwarniċ tal-inkwatru kellu ma' 18 il-passata żeba fuqu, biċċa xogħol jibsa biex neħħewhom b'delikatezza sakemm fl-aħħar sabu nduratura tad-depp. Ma naqas ir-rikostruzzjoni tad-disinn tal-ġebel. Barra minn hekk sibna li xi waraq kienu neqsin u Girlanda kienet nieqsa wkoll. Badna ħadna l-isim fuq il-Girlanda n-naħa l-oħra u għaġajna minna l-affarijiet li kien hemm neqsin fuq in-naħa l-oħra wkoll. Dan il-proġett wassal biex din il-kappella reġgħet ħadet il-ħajja u fl-istess waqt l-istudenti ħadu l-esperjenza tant meħtieġa. Xogħol li beda f'Jannar u ntemm f'Mejju bħala parti mill-kors li l-istudenti qed jattendu. Silvan Sant, student, għallinna li xogħol offrilhom opportunità ta' prattika. Staqsejnieh li ma kienet l-iktar biċċa li laqtitu jew offritlu sfida. Il-biċċa ta' fuq tal-kopla biex toqgħod hemmhekk peress li ifhem li ma tantx għandek ċertu pożizzjonijiet li tista' ddur daqshekk faċli. Ħafna xogħol fidju isek taħdem tara kif tagħmel biex ma tweġġax u kemm jista' jkun tagħmel xogħol sew u kif inhu xieraq. Il-lettur tagħhom innota kif pass taħt bosta passati żeba bajda skoprew numru ta' kuluri oriġinali, kuluri li joffrew opportunità oħra ta' tagħlim għall-istudenti. Dik kienet esperjenza tajba li u ġifieri li jistgħu jħaltu l-kuluri u għamilna kollox kif suppost il-ġiel l-antik ta' Malta li kun ilu mxarrab sitt xhur ġo tankijiet u sajna affarijiet li kif suppost għamilna. U beda kun fejn insibu l-kulur l-oriġinali bejna nużaw eżatti kollox kif kien. Fil-fatt f'dan il-proġess lanqas ma ntużaw siment jew konkrit. Bekk issa l-istudenti jafu aħjar x'toffri d-dinja tax-xogħol tagħhom. Il-komunità Salesjana għandha post isbaħ fejn tagħmel it-talb tagħha ta' kuljum u pajjiżna għandu nies iktar imħarġa u post ieħor restawrat.